li kieku xi ħadd jistaqsini x'għamilt tajjeb f'ħajti, ma nafx ngħidlu. Għax mhux kollox mar kif xtaqt. Imma jekk tistaqsini xi provajt nagħmel l-aktar, probabbli kien li nagħti lill-ibni tfulija ftit aħjar milli kelli. Ma nafx kemm jirnexxieli, imma ftit naħseb jirnexxielhom kollox fil-ħajja. Imma provajt inkun hemm għalih. Mhux dejjem kien faċli. Ġieli żlaqt. Ġieli forsi ma kontx missier tajjeb. Ma nafx. Imma issa li kiber u qisu qabad triqtu nara li xi ħaġa tajba jien u ommu għamilna għax jidher kuntent. Kif kont inkun jien kull darba li nibda storja ġdida, ċert li d-darba se ddum għal dejjem. U x'ħin inħares lura, naħseb dak wieħed mis-sigriti tal-ħajja li tħobb bħat-tfal u tgħix ħajtek kif l-iżjed li timlik bil-ferħ bla ma tweġġa' lil ħadd ieħor. Illum ħajlaqani ma' Michael, il-boyfriend il-ġdid. He's the one pa għall il-biera. Naħseb ġie. Hopp, imla ħajtek bil-ferħ. Jekk inġenitur ta' tifel jew tifla gej jew trans u tixtieq lajnuna, il-grupp tal-ġenituri Drakma lesti li jgħinuk. ċempel fuq 99-42-65-34 jew 99-42-95-14 jew nkella lill-helpline tal-MGRM fuq 21-43-0006.